Tul jum il-ħaddiem, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela żar il-ħaddiema ta' diversi oqsma u industriji biex jitkellem magħhom dwar l-esperjenza fuq il-postijiet tax-xogħol. Dr. Abela sebaħ mal-ħaddiema ta' San Vincenz de Paul li jagħtu servizz impeccabli lill-anzjani u kienu fost dawk li tul il-pandemija baqgħu għaddejjin b'xogħolhom u jagħtu wens lill-anzjani. Hawnhekk kien akkumpanjat mill-President tal-Partit Laburista Ramona Attart u l-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josien Kutajjar. Dr. Abela żar il-ħaddiema tad-Dipartiment ta' Dwana fejn ra r-reqqa li bija jaħdmu biex tkun miġġielda l-kriminalità. Fil-Waste Serv, il-Prim Ministru fakkar fil-proġett tal-Waste to Energy biex ikun immaniġġjat l-iskart aħjar u jintuża bħala riżorsa. Il-Prim Ministru żar ukoll il-ħaddiema tal-fabrika Baxter li jipproduċu bosta prodotti li jintużaw fl-isptarijiet. F'Għawdex, Dr. Abela qal li l-Gvern irid joħloq l-istess opportunitajiet li joħloq f'Malta u semma kif il-Gvern ġaħa deċiżjonijiet biex dan isir u tenna fil-futur ħajkompli jieħu aktar deċiżjonijiet bħal dawn. Hawn ħassem ukoll flaqa virtwali ta' grupp ta' Scouts fejn saħaq li għall-volontira m'hemmx festi u li sejhom fis-soċjetà huwa importanti daqs kull xogħol ieħor. Hawn kien akkumpanjat mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef. Aktar tard huma żaru lil bidwi Fritz Tabone fejn iddiskutew l-agrikoltura u l-prodott awċi. Lura Malta, il-Prim Ministru Robert Abela waqaf jitkellem mal-ħaddiema f'ristorant fin-naħa ta' fuq ta' Malta u fakkar li fil-jiem li ġejjin ir-ristoranti se jerġgħu jiftħu l-bibien wara r-rilax tal-miżuri brabta mal-imxija.